dwallarta. kodba mazza nisimew tkellimna llum fiskir il-kelma tiegħek tkun id-dawl il-keċċi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzi ta' Siena Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw il-quddisa tal-Verġni Mqazza Marija, omna il-midinbin. Anke l-ħsieb tal-qari huwa itlob għalina midinbin. Illum hija wkoll it-tifkira ta' Santa Marta li kienet tilqa bil-qalb il-Kristu fid-dar tagħha. Jalla wkoll aħna fuq l-eżempju tagħha nilqgħu il-Kristu u nimxu fuq il-kelma tiegħu. Se nofrid il-quddisa għal l-erwieħ ta' Franġisk għall-erwieħ ta' Franz u Teresa Fenek. Barra dan illum tala 9 snin mejta t-sija tiegħi. ċikka xikluna li kienet qisha ommi għax għext magħha meta kelli 2 sentejn. U għalhekk ukoll il-lejla mhu speċjali anke nitlob għalija. Nistqara l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emi, bila ħallejt mirijieti, tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni, il-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfirna d-nubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu u Alla bħala xbija l-aktar safja tas-seta u t-tieba tiegħek tiddi fil-Knisja l-Verġni Mqazza Marija, l-aqwa u l-isbaħ frott tal-fidwa. Għamel il-poplu tiegħek fil-mixi tiegħu f'din id-dinja dejjem iħares lejn il-Verġni Marija. Ħajaraf jimxi sewwa wara Kristu sakemm jasal għal dik il-milja tal-glorja li bil-ferħ kollu qiegħed ġa jaraf il-Verġni Marija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u nwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla hu imħabba. Dan deret l-imħabba tal-Alla fina għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu fih. U għaw qiegħda l-imħabba, mhux għax ħafna ħabbejna lill-Alla, imma għax ħabna hu u bagħat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal nubietna. Eżiż, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin u jgħammar fina u imħabbtu ssib il-milja tagħna ħajja. Bek nafu li aħna namru fih u fina, għax tagħna sem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda lill-Missier bagħat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqal lil Ġesu li hu wlied Alla, Alla jagħmel fih u Alla falla. U aħna għarrafna l-imħabba li għandu għalina u hemm minnija. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Kull ħin imbierek il-Mulej, tifħiru dejjem fuq fommi.
bil-mulej tiftaħar ruħi u jisimgħu l-ispiritu jifirħu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Xandru l-kobod tal-mulej miegħi, ħanollu jismu flimkien. Jinfittix lill-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħu ħelisni flimkien, provaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu ma jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jiskemm fih flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżew mill-mulej qaddisin tiegħu, xemm ma jonqsu min jibża minnu. Is-setani jiftaħru u jibgħatu l-ġuħ u min ittifex il-mulej xemm ma jkun jonqsu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jimxi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqetu għandu waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija. Din iżblet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq ix-xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu: mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss, qegħdilha taqbad tiġi tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha: Marta, Marta, int taħseb wisq u tingwieda fuq ħafna ħwejjeġ, waħda hi meħtieġa, Marija għażlet li aħjar semm li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej, it-tifħim. Il-13 l-4 bitħija għal-festa ta' Santa Marija, it-tema tal-omelija hija itlob għalina mid-inbin. Dana l-erbat qegħdin aħna insegwu l-Ave Marija. Illum għandna l-unika talba illi hemm fl-Ave Marija, l-unika supplika fl-Ave Marija, itlob għalina mid-inbin. Ma nitolbux ħafna ħwejjeġ fl-Ave Marija, din il-ħaġa waħda biss. Għalina għax aħna mid-inbin. Nitolbu lil Marija li hija mingħajr dnub biex tiftakar fina u titlob għalina. It-talba tagħna hija sempliċi, talba ta' tarbija li meta jkollha bżonn xi ħaġa minn għand omma tibki. U dlonklhom tifhem it-tarbija x'għandha bżonn. Niftakru f'dak li qalilna l-mulej, intom titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom iktar kemm jgħidu, iktar jinstemew, tkunux bħalhom għax missierkom jew fis-smewwiet jaf x'teħtieġu qabel biss ma titolbulu. F'kelma waħda lil Marija qed ngħidula: għamel pass il quddiem, idħol għalina, int l-Immakulata mingħajr dnub, aħna mimlijin dnubiet. Fik seħħ il-miraklu tal-imħabba talla lejn il-bniedem midneb. Issa permezz tal-miraklu inti ħaqqat miegħek l-umanità midimba. Idħol għalina kif għamilt f'Kana, għax anke fina
qed jonqos l-inbit ta' ferħ, qed tonqos l-imħabba u minflokhom jikbru lejra u l-fidi maħkuma bid-dubji. Itlob għalina ħajinżlu fuqna kif niżlu fuq il-ġrara tal-fuħħar, il-barka u l-ħniena ta' ibnek u nkunu salvi. Itlob għalina mid-inbin ħatinżal fuqna il-maħfra u l-ħniena biex fejn hemm il-mibeda titwilet l-imħabba, fejn hemm il-biża tikber il-fiduċja, fejn hemm il-qtil qalb timbet it-tama, fejn hemm id-dlam jintrebaħ mid-dawl, fejn daħlet il-mewt tirbaħ il-ħajja. Itlob għalina, mhux jitlob għalija, l-istess kif nitolbu fit-talba tal-missierna. Missierna li jinti fis-smawiet, mhux missieri, missierna l-koll. Għalhekk jitlob għalina omna l-koll. It-talba tan-nisrani aħna nemmnu li parti minn Knisja u għandha tkun dejjem talba universali, anke jekk magħmula minn persuna waħda. Għalhekk it-talba tal-Ave Marija tfakkarna li Marija hija Alla imma fl-istess ħin omna d-dajfin, omna l-midinbin, omna li qiegħda tfittex għalina il-maħfra, omna li permezz talla qed iġibilna l-ħniena għax aħna midinbin. Bir-raġun nersqu ngħidulek, lilek ingħajtu aħna u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu bnolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Dawwa għallejna l-għajnek tiegħek tal-ħniena, urina lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. U nispiċċa b'talba illi kiteb Sant Antnin ta' Padova lil Marija, talba sibija ħafna jisimgħuha. O Sinjura tagħna waħdanija, aħna nitolbuk dawwa l-ħsieb tagħna bil-ġmiel tal-grazzja tiegħek. Saffi r-ruħ tagħna bil-bjuda tas-safa tiegħek. Saħħan il-qlub tagħna bil-ħerqa taż-żjara tiegħek. Id-duha tal-ħina tiegħek tfejja il-ġrieħ tad-dnub. Hekk nistgħu naslu għall-festa ta' dejjem bl-għajnuna ta' dak li rrid jitwielet minnek. U Verġni Glorjuża lilek kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu fil-qosor it-talba tal-fidili. Ħuti jeżis li tilqa u tisma u taqdi lil-mulej huwa dak li jagħti s-sens il-ħajja tagħna nisranija. Nitolbuk għalhekk biex jiena u intom ikonna l-atteġġjament ta' Santa Marta li nilqgħu il-dawka li huma fil-bżonn. Nitolbuk għalhekk mulej għamel lill-bnedmin, speċjalment il-għaddin dajfin, il-bnedmin bla dar, bla nazzjon, isibu min jilqaħħom u min iħobbhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex nemnu u nistqarru l-aħna midinbin biex hekk nagħmlu ħilitna biex ta' kuljum nitolbu maħfra lill-Alla. Nitolbuk mulej għal-ruħ Franz u Teresa Fenek li għedin offru għalihom dil-Quddisa, għal-ruħ it-sija tiegħi ċikka Xikluna biex il-mulejja tihom il-koll il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu l-mulej ħalli fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu waqt l-Ewkaristija bil-kelma u bil-qalb imqaddes aħna bħal Marija tal-Vanġelu tal-lum infittxu dak li jibqa' dejjem. Nitolbu. Mulej il-qattalb li jogħġbok tatina l-lejla bi Kristu Siedna.
Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tibdita tal-ħobs qegħdin noffrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu fit-tajt tal-imbiet qegħdin noffrulek frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tnaddafna mulej l-offerta li għamilna f'ismek u tagħmel il-Knisja tiegħek minn jum għal ieħor dejjem akbar issir tiġbaħ il-Kristu dak ix-xebħ li tara tfaħħar fl-om glorjuża tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid kbir għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien raddulek ħajr. Int fil-Verġni Mqazza Marija tajt il-Knisja tiegħek ġbija l-aktar safja tad-dmir tagħna ta' u tal-glori li jagħti kollna. F'Marija l-Knisja tara Verġni magħrufa għall-fidi sija tagħha. Tara Arusa marbuta b'rabta ta' mħabba li ma tinħal qatt ma' Kristu l-Arus tagħha u ssieħeb miegħu fil-passjoni tiegħu. Tara li nislet iben taħt id-del tal-Ispirtu Santu. Kollha ħerqana għal ġid tal-bnedmin. Tara sultana mżejna b'ġawra ta' virtù, libsa x-xemx u b'kuruna ta' kwiekeb fuq rasa imsieħba għal dejjem fil-glorja ta' Sida. Bil-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom il-qana tolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċitu. Smewiet u l-art u l-lija l-glorja tiegħek. Sanna fl-ola ta' smeri. Mbierek minn ġej fis-sem il-mulej, sanna. Dis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Tisalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bagħti ħal-ħobż żratt il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi li ġarat il-ħajr bierek tal id-dixxipli kollha tiegħu u qal ħudu jixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi nħabbru. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U biċċi kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof Mario, mal-Isqof elett Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ ta' Franz u Teresa Fenek u ta' Tzija Ċikka daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli, mal-Martri, ma' Santa Marta u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqadeż ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-dubietna għal ma nafu l-minuħati għalina naddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denju. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull detina fit-tiebol ħin nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkun ħielsa dejjem mid-dum maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fiji tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Idħol tagħti s-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Roddu ħajl Alla, nemmnu li tqarbina li għadna kif għamilna sejra tenna biex Marija tidħol għalina qudiem Alla bil-grazzi qegħdin nirċievu f'dit qarbina biex teħlisna minnu bietna. Nitolbu. Għamel mulej li l-Knisja mqazza tiegħek u wetqa bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija tħaffef timxi l quddiem fit-triq tal-Evanġelu sa ma tasal għad-dera ħina tas-sema li ġaqiegħed tgawdi għal dejjem il-Verġni mqazza Marija il-qaddejja ċħejkna tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd.